Malta ntażlet bħala l u ewwel linja l-manifattura l iżvilupp u distribuzzjoni dinija ta' sistemi ta' tħariġ idrografiku. fil fat Artri Limited li se tiftaħ il-bibin tagħha fl-imrieħel toopera b'tamiru faċilitajiet state of the art biex toħloq sistemi ta' tħariġ idrospazjali b'aspetti avvanzati ħafna. Is-sistemi idro-spazziali jistħarġu u janalizzaw taħt l u x'majer fost oħrajn. fil-fat li prodot li għat jieġi min artri vox jista jentuza għat hitan tal mol u strutturi vertikali għal of construction -cool offshore wind farms u riċerka. Dan ġi spiegatu mill-Ministru għall-Entrapriza Mirjam Dalli fil faċilitajiet tal-kumpanija li kienet akkumpanjata u mill fundatur Jens Arstinstrap, Stinstrap, id-direttur managerjali Ruben Kuxkiri u l-kap eżekuttiv tal-Molta Enterprise Ked Farrugia. il fundatur tal-kumpanija sostna l-punti attrajenti ta' pajizna li waslu sabiex tiġi stabilita din il-kumpanija f'Malta. There is a great workforce here we could tap into, very supportive government for getting all these initiatives going. And also the waters around Malta are perfect for us in terms of testing equipment and bringing people in. E kif il taqet mal membri ta' tim ma'mul minn inġiniera specialisti fil-assigurazzjoni tal kwalità u tekniċi, il-Ministru Mirjam Dalli remarkat li din il-kumpanija hija eżempju ewlieni ta' innovazzjoni fl-ekonomija l-blu li tħaddan l-innovazzjoni fil-vizjoni li tħares il-qoddim u toħloq karriri ta' kwalità b'investiment ta' 4 miljon euro edin naraw li resqet li pajizna kumpanija internazjonali li edha t produċi soluzzjonijiet li staw jinfirxu maddinja kolla. Min ħatjaw il kap ezekuttif tal-Molt Enterprise kert faruġa sosna l-ekonomija l-blu ija kontributur importanti l-ekonomija l-akali kif il-Molt Enterprise et kompli diversi investimenti li jgħatu valur mizjut l-dan il-settur b u jisaħu l-potenzjal tas settur Fil-fat l-akhar statistikaturi l-settur marittimu jammonta sa' 14% tal-prodott gross domestiku ta' Malta, inkluz aktar 22000 posta xol fin dirett u dirett. Farruġa temjiet li dan il-proġett jiservi bħala tfakkira tal-kupru ekonomiku għaw il esperjenza ta' Malta u xoll li sarbix il-kumpaniji jibqaw jiġu attirati lejn Malta anke matul il-pandemija.